Id-deputat nazzjonalista Julie Zara sostniet li ma staqsitx mistoqsijiet parlamentari għal xejn brabta mal-kunċert orkestra, kunċert li jsir ta' kull sena u li huwa organizzat mill-Malta Community Chest Fund. L-erba li għadda l-kellima ta' Bernard Grek għall-arti u l-kultura staqsiet għal darba darbtejn propju dwar dan il-kunċert fil-mistoqsijiet parlamentari li għamlet lill-Ministru responsabbli mill-Kultura Owen Bonnici. Mistoqsijiet li kixfu li ma kienx taf min jorganizza dan l-avveniment popolari minkejja li f'Awwissu li għadda kienet preżenti u tkellmet fit-tnedija ta' dan il-kunċert ban filantropiku. One News staqsal il-Zara dwar dan waqt konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista. Saqsejt fost oħrajn il-Ministru Owen Bonnici dwar min jorganizza fost oħrajn dan il-festival. Mentri int f'Awwissu li għadda attendejt għal-konferenza brabta ma' dan l-istess festival. Jiena naf illi l-orkestra tiġi mtella mill-Community Chest Fund, però. Ma għaliex staqsejta, għax inkella niġu jistat naħli l-ħin tal-Parlament jekk tistaqsi mistoqsija li risposta li l-ħin tal-Parlament. B'din id-dikjarazzjoni Julie Zara provattat l-iżbal tagħha fil-Parlament fejn inqabdet ma tafx min jorganizza dan il-festival. Jgħaddu ftit jiem u naġa nirċievi bikju oħra. Għalt li b'referenza tweġiba tal-mistoqsija di fejn għamlet li elenku tad-domandi. Jista' l-Ministru jgħid min jorganizza l-orkestra? Għajna għat madina bis-serjetà. U jena weġibta b'mod polit kelli għabtit nad-dibattuta politika ma' meltix, kif diġà ġie indikat fit-tweġiba. Il-konċert l-orkestra ma jiġix organizzat mill-Ministeru jew minn xi entità fih dan. Fil-konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista, One News kompla jistaqsi dwar dan. Ma jekk qed li taf ir-risposta għaliex staqsejt il-mistoqsija. Ma staqsejtulux għal xejn. Dan id-dikjerazzjonijiet konfliġġenti tad-deputat nazzjonalista jkomplu jikxfu l-ħidma parlamentari dgħajfa tal-istess partit tal-Pjetà. Propju ftit tal-jemilu waqt l-estimi finanzjarji għall-budget, id-deputat nazzjonalista Carola Collina ilmenta fuq il-bagalja li juża l-Ministru għall-Finanzi fil-jum tal-preżentazzjoni tal-budget, ilment li kixef fil-kritika fjakka tal-Oppożizzjoni fuq materja tant importanti bħal-budget. Naħu pjaċiri li l-Oppożizzjoni l-kritika lejn il-budget tkun fuq il-bagalja li użajt għall-istess budget